Il-konsorzju responsabbli mill-bini tal-Parlament ġab fix-xejn dikjarazzjonijiet li saru fil-programm Taljan Lene bil-kumpanija Taljana CFF Filiberti. Kumpanija li qalet li għandha tieħu 3,5 miljuni euro mingħand il-Gvern Malti għal xogħol fuq il-bini tal-Parlament il-ġdid. Permezz taċ-Chairman l-Avukat Peter Fenech, il-konsorzju li għandu l-ftehim mal-Gvern u l-kumpanija Taljana hija biss parti minnu għallimmu minnu xejn li l-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir waqfet il-pagamenti mal-bidla fil-Gvern. Il-pagamenti saru skont ix-xogħol kif ċertifikat mill-periti u konsulenti tal-istess korporazzjoni intqal fi stqarrija firmata mill-Avukat Fenech. Kien iddikjarat ukoll il-kumpanija CFF Filiberti resqet talba l-xogħlijiet żejda li sostniet li għamlet. Somma li tela tal-1,700,000 euro fl-2014 jidher li din it-talba kienet milquha u tħallset. Però l-konsorzju temm jgħid li kienu l-istess periti li maċċettawx it-tielet talba li resqet il-kumpanija Filiberti u li minnu qiegħda tilmenta l-kumpanija fil-mezzi tax-xandir. L-għada tal-programm Lene ċermen tal-korporazzjoni Stefan Zrinzo Azzopardi fisser kif qabel ix-xogħol ikun ċertifikat bħala wieħed tajjeb hemm 9,000,000 euro magħruf bħala retention money li mhux se jkunu qed jitħallsu. Hemm diversi issues li qed iridu jiġu indirizzati, hemm diversi non-conformity reports min-naħa tal-periti, fil-fatt dawn huma periti Maltin l-AP Architects li kienu magħżula mill-Uffiċċju ta' Renzo Piano biex jaraw dawn ix-xogħlijiet. Dawn qabel ma jiġu indirizzati dawn il-kwistjonijiet u x-xogħol isir wieħed aċċettabbli għall-konsulenti tagħna, din is-somma ma tistax tiġi rilaxxata.